Il-lista kollha tal-votanti eliġibbli ġiet verifikata mill-Kummissjoni Elettorali u f'dik il-Kummissjoni hemm ir-rappreżentanza tal-femiet differenti fuq il-mistoqsija inti trid li Adrian Dirija jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-proċess tal-verifika li kien wieħed metikolus ingħalaq b'mod effettiv nhar il-ġimgħa. Dan qalu l-President tal-Kummissjoni Elettorali Francis Zamiddimek fi stqarrija. L-istqarrija tgħid li l-Kummissjoni kellha tivverifika li l-lista tal-Kunsillieri dik valida sad-data tal-4 ta' Lulju 2019 meta ssejjaħ l-istess Kunsill Ġenerali u l-Kummissjoni Elettorali m'għandha ebda dritt tikkontesta kif il-Kumitati Sezzjonali tal-Partit f'Malta u Għawdex ikunu għażlu l-Kunsillieri biex jirrappreżentaw id-diversi bliet u rħula fl-istess Kunsill Ġenerali sakemm dejjem saru skont l-istatut u ma saru l-ebda tibdiliet wara d-data tal-4 ta' Lulju. Il-Kummissjoni Elettorali qed tagħti sa nhar it-23 ta' Lulju f'nofsinhar opportunità biex jekk hemm min ħoss li għandu dritt jidher fil-lista tal-Kunsillieri tal-Partit u mhux qiegħed f'dik il-lista jista' jikteb lill-Kummissjoni permezz ta' email fuq kummissjoni@pn.org.mt u l-Kummissjoni Elettorali tagħmel il-verifiki meħtieġa dejjem skont dak provdut fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni Elettorali qed tagħti wkoll iċ-ċans sa nhar l-erba' 24 ta' Lulju f'nofsinhar biex min għadu ma ħallax it-tessera tiegħu għal din is-sena jagħmel hekk jew online jew fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-votazzjoni prinċipali se ssir nhar is-Sibt 27 ta' Lulju fid-Dar Ċentrali u votazzjoni bikrija se ssir nhar l-erba' 24 ta' Lulju ukoll fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u fil-Kwartieri Ġenerali tal-Partit ta' Sannat Għawdex. L-istqarrija tal-President tal-Kummissjoni Elettorali Francis Zamiddimek ħarġet b'reazzjoni għal stqarrija li saret minn petizzjonisti fejn għamlu sensiela ta' allegazzjonijiet.